L-ikbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana imġarba mill-Partit Nazzjonalista tibgħat messaġġ dirett lill-istess partit li ġie rrifjutat mill-elettorat. Dan ħareġ f'artiklu b'analiżi fil-Gazzetta Illum fil-ħarġa tal-Ħadd. Fl-artiklu ġew mislufa kliem l-eks-kap nazzjonalista Adrian Dalija fejn intqal li l-poplu mhux tkellem imma werzaq bl-ikbar messaġġ ikun immirat lejn il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif skont l-istess artiklu tal-lum, il-partit ta' Bernard Grech ma tfadallu l-ebda skuża u jrid jifhem li l-problema li għandu hija waħda fonda. Fost l-oħrajn il-ġurnalista lil-lum għalilhom biex ma jinħlewx jippruvaw iwaħħlu fil-gvern u ċ-ċekkijiet li ħareġ. Stqarr kif il-kumment ta' Bernard Grech dwar iċ-ċekkijiet kien żejjed għaliex il-Partit Nazzjonalista ma tilifx l-elezzjoni b'2000 vot. Stqarr li meta Bernard Grech għadda dan il-kumment eżatt wara li ġarrab telfa straordinarja kien qed jitratta l-votanti ta' ġaħan. Hawnhekk kiteb iqfu waħsbu li l-Maltin ma jafux jivvotaw. L-artiklu kompla jtenni kif in-nies ma trix il-politika ta' Simon Busuttil u din urieta billi tajret il-barra nies bħal Jason Azzopardi u Carol Aquilina. L-artiklu kompla jgħid kif kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista ddejjaq lil kulħadd bil-battuta li l-Partit Laburista qed jikkupjah, meta fil-verità Bernard Grech ma kienx kredibbli u m'offrix stabilità. In-nies jibdew jagħtu każ dak li qed tgħidu intom u jikkunsidraw dak li qed tipproponu meta jaraw fikom potenzjal li tistgħu titilgħu it-taraġġ ta' Kastilja. Sa issa lanqas l-bankina ta' qudiema ma jarawkom, kompla jgħid l-artiklu. Hawnhekk il-ġurnalista lil-lum kompla jannota kif l-elettorat qatt mhu ser jasal jafda partit mifni bi problemi interni sabiex imexxi lill-pajjiż. Fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ġmielu jitkellem fuq ir-reputazzjoni tal-pajjiż, ftit tkellem dwar ir-reputazzjoni li bena lih innifsu fl-aħħar snin. Fil-fatt l-artiklu spjega kif il-Partit Nazzjonalista irid jibda billi jsewwi r-reputazzjoni tiegħu l-ewwel u qabel kollox. L-artiklu saħansitra jdur fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista u jfakru li t-telfa ta' 40,000 vot ser tibqa' t-timbru tiegħu. Hawnhekk il-ġurnalist jistaqsih jekk jaħsibx li fattara kmieni li wara telfa bħal dik joħroġ jgħid li ser jibqa' kap. Hawnhekk il-ġurnalist saħansitra ħeġġu jaħsibha sew għaliex il-Partit Nazzjonalista ma jistax jitlef aktar żmien.